Is-sena li għaddiet il-gradwati f'livell terzjarju kienu jammontaw għal 5,472, tnaqqis ta' 2.2% fuq is-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika illi juraw li aktar minn nofs il-gradwati terzjarji kisbu kwalifika fil-livell ta' baċellerat, studenti li ammontaw għal 58.5%, warahom 33.1% kisbu kwalifika fil-livell ta' masters. Ħareġ ukoll li aktar minn nofs il-gradwati terzjarji kienu nisa 55.6%, fejn in-nisa qabżu lill-irġiel f'kull livell tal-edukazzjoni terzjarja ħlief fil-livell ta' PhD. Il-maġġoranza tal-gradwati terzjarji kellhom bejn 20 u 29 sena u dawn ammontaw għal 72%. Fl-2022, 74.4% tal-gradwati kisbu kwalifika minn programm fuq bażi full-time. Il-gradwati barranin laħqu l-1359, 24.8% tal-gradwati kollha fil-livell terzjarju u b'hekk żdiedu b'10.6 punti perċentwali fuq is-sena ta' qabel, bil-maġġoranza tagħhom ikunu ċittadini tal-Unjoni Ewropea, 57.8%. Il-qasam ta' studju li jiġbor fih il-kategoriji ta' negozju, amministrazzjoni u liġi kien l-aktar wieħed popolari frost il-gradwati terzjarji, total ta' 34.6%. Warahom kien hemm il-gradwati fis-saħħa u l-benesseri b'19.6%. L-agrikoltura, sajd u studji veterinari kien il-qasam bl-inqas qatt ta' gradwati terzjarji 0.3%. 15.4% tal-gradwati kisbu kwalifika fix-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Minn dawn 597 kienu irġiel, filwaqt li 247 kienu nisa. Il-gradwati nisa f'dan il-qasam żdiedu b'2.9% fuq is-sena ta' qabel, filwaqt li l-gradwati irġiel naqsu b'1.8%.